ma nitka jemmu fuq gadget li paressa jintkom jittaraħ fuqi, ma forsi mux jittindunaw li huwa gadget. U għada, dan huwa arloġġ, mobile, camera, video recorder, multimedia player, mp3 player, minn kollox. Ħanitlu ftit fid-dettall. Palissa ħireċ il-movie ġdid ta' James Bond. Kif nafu James Bond dejjem ikollu gadgets vera inkredibbli. Eżempju, morru lura ftit, kellu arloġġ darba, tal-arloġġ kien jagħmel kollox, jiċċievi telefonati, jitkellem, anki morru forsi movie ieħor supercar Knight Rider, kellu arloġġ kont jitkellem miegħu jitkellem mal-karozza. Illum xi ħaġa simili possibbli. Infatti quddiemni għandi naħseb wieħed mill-ewwel li jiena rajthom f'ħajti, arloġġ li huwa mobile ukoll. Meta tħares leħ da kif qed taraw, taraħ bħala arloġġ normali, arloġġ ftit goff, I mean għal skont li tal-persuna, ma goff ha' raġuni valida ħafna. Ġo fih għandu ħafna teknoloġija, ġifieri ħanibdew pass pass. Mela, l-ewwel ħaġa ovvjament huwa arloġġ. Ġifieri jien nistanżaf biex nara l-ħin. Tieni ħaġa huwa mobile ukoll. Ġifieri jien nista' nċempel u nirrispondi minn fuq. Issa għandek ġewwa options. Għandek l-option 1 li inti tirrispondi hekk, ġifieri jien qed nitkellem u min qed jgħad fuq il-telefon qed jismani u jien qed nisimgħu mill-speakers tal-arloġġ. Imma hekk ovvjament kulħadd huwa dwar jgħid jisma' l-konversazzjoni tiegħi. Però forsi qed taddu minn moħħkom kif ħajin stema minn naqra ta' I mean speaker za jparda. I mean qas jidher l-speaker tiegħu infatti jien ma nafx eżatt fejn qiegħed. Ħa nagħmel play, bħalissa jgħad full volume, isma' ftit kemm jgħajjed. Fetteraw, vera jgħajjed, jiġifieri jiena fi naħseb fatti ħa nwaqfu. Allura jkollok option ieħor. U għandu l-option tal-Bluetooth, ħafna mobiles dum kif nafu jiġu bil-Bluetooth ħalli inti tista' titkellem bil-headset. Miegħu jiġi wieħed minnhom li huwa dat-tip li għandu klip li inti tista' tikklippjah mal-wejjeġ u għandek volume ukoll u għandek il-headphones għal fuq id-nek. Imma dejjem inti tista' tuża any Bluetooth dongle li għandek, ġifieri dik diġà għandek Bluetooth mal-mobile ieħor kemm tista' tjaħ biex jaħdem ma' da. Ħalli hekk inti waqt li qed tirċievi telefonata sa tibgħat timexi normali kemm tirrispondi mill-headset tiegħek u l-istess mhux qed tuża l-speaker tal-arloġġ għal jekk mhux kulħadd qed jisma' il-konversazzjoni tiegħek. Issa u wkoll għandu jista' jibgħat SMS imma tajdu SMS kif m'għandux keyboard m'għandu xejn. Biex tikteb SMS sempliċi huwa l-screen kollu huwa touch screen. Jiġifieri jiena hawnhekk moħbi ara ġol l-strap għandi pen żgħirek niġbed dufreja noħroġ pen. Vera qisha ta' James Bond ġvilaqqas tinduna li kienet qiegħda hemm. U biha di jien nista' nikteb SMS minn fuq l-screen. Biex nikteb SMS kull mandi nagħmel nikteb bil-kaligrafija tiegħi. Jiġifieri nidħol fl-SMS setup, nikteb new SMS u mbagħad jien qed nikteb normali, ġifieri qed ngħid eżempju hi space how are you. U kif qed taraw qed jeqleb il-kitba tiegħi għall-kitba ttajpjata ngħidula li bażikament ħad tiġi SMS u kemm nafa send. U hekk jiena bgħatt SMS ukoll jekk nirċievi SMS nista' naraha normali fuq l-iscreen biex insiba jew nuża l-buttuni li għandi fuq l-arloġġ jew inkella nuża l-pen u nagħmel back OK u open u hekk nista' nara l-SMS fuq l-iscreen. Ġifieri issa semmejna l-iktar affarijiet bażiki ta' mobile. Tibi tibgħatu tiġifi telefonati u tibgħatu tiġifi SMS. Strap naħta fuq. Aw 1.3 megapixel autofocus camera. Ġifieri l-arloġġ huwa kamera wkoll, ħafna mobiles kif nafu llum joħorġu bil-cameras u dan mobile għandu dak il-feature wkoll. Ġifieri arloġġ, kamera, SMS, telefonati u mbagħad għandu multimedia. X'ifisser? Hawnhekk bħalissa hija kif taraw fil-main menu. Għandi jew phone book li huwa bażikament normali fejn nista' nżomm il-contacts tiegħi u għandi multimedia, ħanitlu multimedia. Għandi kamera biex tiw l-tratti, image viewer biex tara l-tratti li diġa rajt, video recorder ġifri da mhux biss jista' jieħu anki l-tratti, jista' jieħu anki l-video. Għandi video player biex dejjem tista' tara l-videos li jew rrekordjajt bih jew inti
transferit med PCL Jaffe. Ombat ando memoria ta 2 gig. Memoria ta 2 gig u memoria mux ħazin għal mobile, I mean fuq 2 gig tista' titfa mill-inqas xi set movies jekk ikunu converted għal dat tip tal-iscreen. Tiftakar kontorejtkom kif tqelbu movies mid-DVD għal fuq media portable. Dan huwa media portable ukoll għax Jaffe għandu memoria li jista' tissejvja l-DVDs jew movies u tarhom fuqu. Kull ma nagħmel jiena hawnhekk dejjem il-pen li ġiet miegħu. Kemm imur fuq il-menu tal-multimedia u nagħmel play u kif qed taraw fuq l-iscreen qed taraw movie li ġiet mal-mobile meta ftaħtu mill-kaxxa daw għadni kif ftaħtom infatti dawn huwa movies li jkunu ġew fihom bħala demos. Kif qed taraw għaw movie biċ-ċinin. Għandek photo editor u dal-photo editor b'kont qed nużah qabel da bażikament ikollok xi tratti forsi għax xi ritratt bih u trid tikteb xi kelma fuqha jew timmodifika xi ħaġa tpinġi ftit fuqha. Għandi wkoll audio player u audio recorder. Dan huwa l-option bażikament li tista' tirrekordja conversations biss bħal James Bond eżempju kien jitfa' xi pinna biex jirrekordja xi ħaġa. Jien minn hawn sa kemm nafas buttuna u nirrekordja x'qed jiġri. Ġifri, sażagħ għal xi speed jew sażagħ anki forsi ġo klassi biex tirrekordja klassi kemm tafas rekordu u inti tirrekordja l-lecture ħalli tmur dar ċar tistarġa tisma' il-lecture li kellek l-iskola. Jekk imorru ftit lura għandu fun and games. Kif nafu ħafna mobiles ikollu ftit lob biex nistgħu nabdu l-ħin, ta' ukoll għandu l-lob fet naraw għandu logħba hawnhekk ta' puzzle jgħidulu jiena nista' noqgħod niċċaqlaq daw il-kaxxi dejjem bil-pen li għandi f'idejja biex nirranġhom biex nista' nagħmel stampa sħiħa. Issa jiena dejjem nista' jew nuża l-iscreen kif qed taraw hekk jew inkella nuża daw il-buttuni li għandi hawn għandi back, forward u power. Jien nafas hekk ħammur lura fil-menu, fil-main menu. Fatti di darba nfok nuża l-pen et nuża l-buttuna. Mbagħad għandi user profiles biex inti tista' tbiddel il-kulur tal-menu, eżempju palissa jgħid set jgħid blu. Jien nista' nagħmel il-bordura tidher li ħamra skont il-kulur li għandu sejvjat iġu fih. Organizer fej ukoll jiena nista' nagħmel nużah bħala kalendarju normali. Ħafna nies illum jużaw il-mobile infatti bħal organizer ma jżommux dak id-dajer miegħu magħhom iktar kemm jdaħlu d-data. Hawnhekk nistgħu wkoll ara nagħmel to-do list, alarm, calculator, ndaħħal affarijiet skont il-ġurnata. U settings dak bażikament biex inti tibiddel is-settings tal-mobile. Kif rajna bażikament da jieħu litteralment post il-mobile. Jekk inti dak it-tip li dejjem titlef il-mobile ġol but jew tħallih ġol karozza jew dejjem tinsih id-dar, hekk arloġġ ma jdejk żgur mhux ħatinsih. I mean dejjem ikun fuqek kull fejn tkun għandek l-arloġġ u għandek il-mobile u wkoll għandek il-kalendarju.